Il-Libjan Mohammed Ali Ahmed El Mushrati magħruf bħala Lillu King inżamm arrestat wara li dalgħodu tressaq il-qorti mixli li sawwat lil raġel ieħor fix-xatta ta' Sliema. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Eman Heyman qalet kif il-Lillu King ġie arrestat wara li nhar 12 Ottubru sar rapport lill-Pulizija li persuna kienet għadha kif ġiet aggredita. L-allegat vittma kien akkumpanjat minn ħabib tiegħu li qal li jarraf lill-aggressur u li kien il-Lillu King. Il-Pulizija segwit numru ta' filmati tas-CCTV fil-viċinanzi u konfermat li l-Libjan kien propju l-allegat aggressur. L-ispettur spjega li meta tieħdet stqarrija tal-Lillu King fl-Assa ta' San Ġiljan u saħaq li kien għamel dan bħala qatt ta' difiża wara li r-raġel li ieħor ħadlu l-mowbajl. Fil-qorti l-akkużat wieġeb mhux ħati. Id-difiża qalet kif dan il-każ l-akkużat huwa l-vittma għax sar serq minn fuqu. L-ispettur spjega li minkejja li hu kkawża ġrieħ ħfief xorta kiser il-paċi pubblika u spjega wkoll li fil-konfront tal-akkużat hemm 3 każijiet separati fosthom akkużi ta' evażjoni tat-taxxa u li jagħmel parti minn grupp ta' kriminalità organizzata. L-Ispettur Heyman innota li l-akkużat ta' daqqiet bħal tal-boxing u dak mhux il-mod ta' kif wieħed jiddefendi ruħu u għalhekk m'għandux ikun kopert bil-liġi ta' self-defense. L-Ispettur kompla jargumenta li l-akkużat mhux persuna affidabbli anke għax kiser diversi ordnijiet tal-qorti. Id-difiża talbet in-nomina ta' espert mediku biex jeżamina lill-imputat u jiddetermina jekk dan għandu xi ġrieħi, hekk kif intqal li l-allegat vittma f'dan il-każ garalu bod birra. Minkejja dan il-Maġistrat xorta żammet lil Libjan arrestat il-ħabs.